Il-Kumitat Reġjonali għal-għawdex innota li fl-aħħar 15-il xahar kien hemm għadta inizjattivi bidan li jinħoloq ix-xogħol f'Għawdex għall-Awċin. Iċ-ċermen tal-Kumitat Reġjonali ta' Għawdex Michael Grech ta' preżentazzjoni dwar dan fil-bidu tal-laqgħa tal-kabinett li saret f'Għawdex. Il-Kumitat huwa ffurmat mill-imsieħba soċjali Awċin u għandu lan li jressaq proposti u ħsibijiet dwar l-iżvilupp ta' Għawdex. Fil-preżentazzjoni tiegħu Grech semma x-xogħol li qed isir fuq ċittadella. Ix-xogħol li sar sabiex titlesta it-triq li tagħti għal San Lawrence, l-inizjattiva li jkun hemm skola tal-mediċina f'Għawdex u li tkun immexxija minn waħda mill-aħjar skejjel fl-Ingilterra, kif ukoll servizzi ġodda li qed ikunu offruti fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Issemma wkoll l-investiment tal-RSU u anke l-inizjattiva li ħal Ministeru tat-Turiżmu biex jinħolqu korsijiet ġodda fl-Istitut tat-Turiżmu f'Għawdex. Minkejja li saru diversi inizjattivi għall-gżira Awċija, Grech qal li xorta fadal xi jsir speċjalment f'dak li għandu x'jaqsam mal-konnessjoni ta' bejn iż-żewġ gżejjer. Michael Grech tkellem ukoll dwar numru ta' sfidi oħra li għandha l-gżira Awċija, fostam il-kwistjoni ta' brain drain, li sfida l-istabbilimenti Awċin biex iżidu l-profittabilità u ħtieġa ta' iktar kwalità iktar mill-kwantità f'dak li jsir f'Għawdex. Grech tenna wkoll il-ħtieġa ta' politika maħsuba posta l-Għawdex f'diversi satturi.